Huwa kruċjali l-pajjiż ikompli jsaħħaħ is-settur finanzjarju biex ikollna ekonomija b'impjiegi ta' kwalità. Kien dan il-qofol tal-laqgħa li saret bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u l-Istitut Malti tal-Accountants it-tlieta filgħodu fejn flimkien iddiskutew il-proposti tal-budget fosthom l-importanza tal-kompetittività. Flimkien magħhom iddiskutejna il-proposti tagħhom illi resqolna għall-budget illi ġej. Ovvjament aħna wkoll rejnihom il-viżjoni tagħna ta' fejn irridu nieħdu s-settur finanzjarju. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur is-settur finanzjarju fil-fatt hija proprju viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista fejn dejjem emmen fis-settur finanzjarju, mbagħad il-Gvern Laburista ovvjament kompla jibni fuq dan is-settur. Illum tista' tgħid huwa wieħed mill-ikbar niċeċ ekonomiċi ġo pajjiżna. U importanti li nkomplu nibnu fuq reputazzjoni ta' pajjiżna sabiex dan is-settur ikompli jimraħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Shadow Ministers Graham Bencini u Jerome Caruana Cilja qasmu l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fis-settur tal-finanzi u anka l-ESG, l-investiment soċjali u ambjentali. Diskutejna l-ESG importanti u l-proposti tagħna fuq l-ESG għaliex hija xi ħaġa kruċjali fil-ġurnata tal-lum sabiex naraw li jkunu implementati b'mod holistiku f'din l-industrija. U rajna l-qoddim biex naraw illi jkun hemm ukoll ċertu sens ta' kontinuità, ġifieri aħna Gvern Nazzjonalista żgur li mhux ħajkisser kull ma hawn, però ser jara li fejn hemm in-nuqqasijiet naraw li nirranġawhom biex dan is-settur ikompli jimraħ u naraw iktar investiment f'pajjiżna. Intant waqt din il-laqgħa l-President tal-Istitut Mark Buġejja flimkien mal-Kap Eżekuttiv Marija Kawkidelija preżentaw diversi inizjattivi li qed jaħdmu dwarhom fosthom dwar kompetittività sostenibbli. Tiqrib il-budget u tkellimna ta' high level dwar xi proposti li għandna fuq il-budget, kif ukoll fuq inizjattivi oħra li qegħdin naħdmu aħna flimkien ma' stakeholders bħal regolaturi fl-areas ta' AML, sustainability, National Risk Assessment u spjegajna anke l-irwol tagħna u l-importanza li bħala pajjiż naħdmu lkoll flimkien bħala stakeholders biex inkunu qed nippuxjaw fl-istess direzzjoni, anke minħabba l-kompetittività ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wiegħed li laqgħat bħal dawn se jibqgħu jsiru b'mod regolari, hekk kif il-Partit Nazzjonalista huwa impenjat li jkompli jisma' u jiddiskuti mal-imsieħba soċjali u l-assoċjazzjonijiet kollha. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kap tas-Segretarjat tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Damien Spiteri.